L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajja. Sidi l-Mulej tani l-sien ta' wieħed jitgħallem biex nara f'nejn lill-għajjien b'xi kelma. Ta' kull filgħodu jqajjimni lil widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sidi l-Mulej fetaħ li widinti u jiena ma webbistx rasi, ma rġajtx lura. Tajt dari lil dawk li kienu jisawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu jnitfuli l-ħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sidi l-Mulej jgħinni, għalhekk ma nitħawwadx, għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet, jien naf li ma jkollix imnix nistħi. Il-kelma tal-Mulej. Sam responsorjali. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Dawk kollha li jarawni jettku bija, jgħajbuni ħarku rashom u jgħidu f'idejn il-Mulej intalaq, ħajjeħilsu hu, ħajsalvaħu għax bih jitgħaxxaq. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Abda klieb daru għalija, ġama nies ħżiena rassewni, taqbuli jdejja u riġlejja, nista' noqgħod għadmi kollu. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Ħwejġi qasmu bejniethom, jaqtaw ix-xorti għall-libsa tiegħi. Mulej, la titbejjeġ minni, qawwa tiegħi, fittexenni. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Inxandar ismek lil ħuti, infaħrek f'nofs il-ġema. Faħru l-Mulej intom li tibżgħu minnu, sebħuh il-koll nisel Ġakobb, ibżgħu minnu l-koll u li Iżrael. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? It-tieni qari mill-Ittra ta' San Pawla Apostoli l-Filippin. Ġesu Kristu li għad li kellu natura ta' Alla ma qatx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħan-natura tal-sir. Sar jiġbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla għolli ħsas mewjiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem biex fl-isem ta' Ġesu, fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art, l-ħlejjaq kollha jinżlu għar-rkub tihom u kull ilsien jistqar Ġesu Kristu u l-Mulej għall-glorja ta' Alla l-Missier. Il-kelma tal-Mulej. Evanġelju. Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Mattew. F'dak iż-żmien wieħed mit-tnax jismu Ġuda l-Iskarjota mar għand il-qassisin il-kbar u qalilhom. Xi tridu tagħtuni u jien nagħtikom lil Ġesu f'idejkom? Huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi id-dixxipli resqu lejn Ġesu u qalulu. Fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-għid? U qalilhom Morru l-belt għand it-tali u jgħidulu għallek li mgħallem, is-sija tiegħi waslet, jien se nagħmel l-ikla tal-għid għandek mad-dixxipli tiegħi. Id-dixxipli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal-ħin ta' filgħaxija għad fuq il-mejda flimkien mat-tnax u waqt l-ikel qal Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jistaqsih. Jaqgħu jien Mulej.
U Ġesu weġibhom: Dak li mit idu u jbill il-ħobs fi platt wieħed miegħi. Dak li se jitradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun moti f'idejn l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twieled xejn. Qabeż Ġuda dak li tradih u qallu: Jaqgħu jien Rabbi. Wieġbu Ġesu: Inti qiegħed tgħidu. Huma jieklu Ġesu ħal ħobs f'idejh, qal il-barka, qasmu, newlu lid-dixxipli u qal: Ħudu, kulu, dan hu ġismi. Imbagħad ħal kalċi f'idejh, ratt il-ħajr, newlilhom il-kalċi u qal: Ixorbu l-kol minn dan, għax dan huwa demmi, id-demm tal-patt, li jxxerra tal-kotra għal maħfra tad-nubiet. Ngħidilkom li ma nerġax nixrob iżjed minn dan il-frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob inbit ġdid magħkom fis-saltna ta' missieri. Kantaw is-salmi u ħarġu l-għolja taż-żebbuġ. Imbagħad Ġesu qalilhom: Il-kol kemm intom se titħawdu minħabba fija f'dan il-lejl, għax hemm miktub nidrob ir-raj u n-naċ tal-merħla jitferxu. Imma wara li nqum mill-mewt, immur il-Galilija qabilkom. Qabeż Pietru u qallu: Jekk kulħadd jitħawwat minħabba fik, jiena ma nitħawwat qatt. Qallu Ġesu: Tassew ngħidlek li dal-lejl qabel ma jidden is-serduq int tkun ġaġġ ħadni 3 darbiet. Qallu Pietru: Le, ma niċħdekx. Anqas jekk ikolli mmut miegħek. U d-dixxipli l-oħra wkoll, kulħadd qal l-istess. Imbagħad Ġesu flimkien mad-dixxipli tiegħu wasal f'qasam jgħidulu l-Ġetsemani u qal lid-dixxipli: Oqgħodu bil-qiegħda hawn sakemm immur hemmhekk nitlob. U ħamijow lil Pietru u ż-żewġ wolied ta' Sebedew u beda jsewwet qalbu u jiddejjaq. Imbagħad qalilhom: Għandi ruħi mnikta għall-mewt. Ibqgħu hawn u wissru miegħi. Mexa kemm xejn il quddiem inxteħet wiċċu fl-art jitlob u jgħid: Missier, jekk jista' jkun biet minni dan il-kalċi. Imma mhux kif irrid jien, iżda kif trid int. Ġie ħdejn id-dixxipli u sabhom reqdin. U qal Pietru: Mela ma flaħtux tisru sija waħda miegħi? Issru u jtolbu biex ma teħtlux fit-tiġrib. L-ispirtu iva jrid, imma l-ġisem dgħajjef. Għat-tieni darba reġa' mar jitlob u qal: Missier, jekk dan il-kalċi ma jistax jgħaddi mingħajr ma nixorbu, tkun magħmula r-rieda tiegħek. Mill-ġdid ġie u sabhom reqdin għax għajnejhom kienu tqal binas. Ħallihom u reġa' mar jitlob għat-tielet darba u qal l-istess kliem. Imbagħad ġie ħdejn id-dixxipli u qalilhom: Issa se torqdu tistrieħu. Ara, is-sija waslet u bin il-bniedem se jkun moti f'idejn il-mitinbin. Qumu, ejjew immorru. Araw, dak li se jtradini huwa fil-qrib.
Kif kien għadu jitkellem ġie Ġuda, wieħed mit-tnax, b'ġemgħa kbira ta' nies miegħu, armati bis-sjuf u l-bsaten, mibgħuta mill-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu. Issa dak li kien se jitradih kien tom sinjal u qalilhom: Lil dak li mbuż daku aqbduh. U minnu fih resaq fuq Ġesu u qallu: Islim għalik, Rabbi. u biesu, u Ġesu qallu: Ħabib, għalhekk ġejt int? Huma resqu lejh, meddew idejhom fuq Ġesu u qabduh. Wieħed minn dawk li kienu ma' Ġesu ħareġ idu u silet is-sejf, darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu idintu. Imbagħad Ġesu qallu: Erġa' daħħal sejfek f'postu, għax kull min jaqbad is-sejf bis-sejf jinqered. Taħseb int li ma nistax nitlob lil missieri u jibgħat li issa stess aktar minn 12 leġjun ta' anġli? Iżda mbagħad kif isseħħ l-Iskrittura li tgħid li hekk għandu jsir? Fl-istess waqt Ġesu qal: Qiskom ħriġtu għal xi ħalliel, armati bis-sjuf u bil-bsaten biex taqbdu lili. Jien kuljum kont inkun bil-qiegħda fit-tempju nagħllem u ma żammejtunix. Iżda dan kollu ġara biex isseħħ il-kitba tal-profeti. Imbagħad id-dixxipli kollha telquh u ħarbu. Dawk li qabdu lil Ġesu ħaduh quddiem Kajfa il-qassis il-kbir. Fejn ġa kienu nġabru l-kittieba u x-xjuħ, Pietru kien baqa' miexi warajh mill-bogħod sal-palazz tal-qassis il-kbir. Daħal ġewwa u qagħad bil-qiegħda mal-qaddejja biex jara kif kienet sa tintemm il-biċċa. Il-qassisin il-kbar u s-Sinedriju kollha bdew ifittxu xhieda folozz kontra Ġesu bil-ħsieb li jagħtuh il-mewt. Iżda għalkemm resqu bosta xhieda folozz ma sabux fuq ix jixluh. Fl-aħħar resqu 2 u qalu: Dan qal nista' nħott it-tempju tal-Alla u nerġa' nibnih fi 3 ijiem. Il-qassis il-kbir qam u qallu: Xejn ma twieġeb, x'inhuma jixhdu dawn kontra tiegħek? Imma Ġesu baqa' sieket. Imbagħad il-qassis il-kbir qabad u qallu: Aħlif li fuq Alla l-ħaj u għidilna jekk intix il-Messija bin Alla. Qallu Ġesu: Int qiegħed tgħidu u ngħidulkom ukoll minn issa l-quddiem qatt taraw il-bin il-bniedem bil-qiegħda fuq in-naħa tal-lemin ta' dak li jista' kollox u ġej fuq is-sħab tas-sema. Imbagħad il-qassis il-kbir ċarrat il-bies u qal: Din dawwa xi ħtieġa għandna iżjed ta' xhieda. Ara, smajtuha issa d-dawwa, x'jidrilkom? Huma weġbuh u qalu: Ħaqqu l-mewt. Imbagħad besqulu f'wiċċu u tawh bil-ponn u xi wħud tawh bil-ħarta u qalulu: Aqta' minn tajjelek Messija din id-daqqa. Intant Pietru kien hemm barra bil-qiegħda fil-bitħa tal-palazz u resqet fuq waħda qaddejja u qaltlu: Int ukoll kont ma' Ġesu tal-Galilija? Imma hu ċaħad quddiem kulħadd u qal: Anqas naf xi trid tgħid. Imbagħad warrab lejn il-bieb, lemħitu qaddejja oħra u qalet lil dawk li kienu hemm: Dan kien ma' Ġesu ta' Nażaret. U raġa' ċaħad u ħalef. Jien ma nafux lil dan il-bniedem.
Wara ftit dawk l-istess nies resqu lejn Pietru u qalulu Tassew, intu kol wieħed minnhom, għax għandek il-kisra ta' kliemek tikxfek. imbagħad qabad jisħet lilu nnifsu u jaħlef. Le, ma nafux il dan il-bniedem. U minnu fih is-serduk idden. U Pietru ftakar fil-kliem ta' Ġesu meta qallu qabel ma s-serduq jidden int tkun ċaċ ħattni 3 darbiet. U ħareġ il-barra jibki biki taqsim il-qalb. L-għada filgħodu il-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu ftehmu l-kol bejniethom biex lil Ġesu jaqtgħu għal-mewt. Rabtuh u ħaduh magħhom biex jagħtuh f'idejn Pilatu, il-gvernatur. Imbagħad Ġuda, it-traditur, meta ra li Ġesu kien ikkundannat, nidem u mar bi 30 biċċa tal-fidda għand il-qassisin il-kbar u x-xjuħ biex jerġa' jagħtihomlhom lura u qalilhom Dnibt għax ittradejt demm bla ħtija. iżda huma qalulu Aħna din x'inhi affari tagħna, dak ara int. u waddab il-flus fis-santwarju telaq u mar tallaq. Imbagħad il-qassisin il-kbar ġabru l-flus minn hemm u qalu Dawn ma nistgħux inqedhom mal-offerti għax huma prezz tad-demm. ftehmu bejniethom u b'dawk il-flus xtraw l-għalqa ta' ħaddiem il-fuħħar biex fiha jidfnu l-barranin. Kien għalhekk li dik l-għalqa semmiet l-għalqa tad-demm u hekk għadha magħrufa sal-lum. Imbagħad seħħ dak li kien ingħadd permezz tal-profeta Ġeremija meta qal u ħadu 30 biċċa tal-fidda il-prezz ta' dak li kien stmat bil-prezz mogħti minn ulied Iżrael u tawhom għal-għalqa ta' ħaddiem il-fuħħar kif ikkmandani l-mulej. Ġesu waqaf quddiem il-gvernatur u da staqsih Int is-sultan tal-Lut? u Ġesu wieġbu Inti qiegħed tgħidu. Iżda meta l-qassisin il-kbar u x-xjuħ bdew jakkużawh, hu ma wieġeb xejn. Għalhekk Pilatu qallu M'intix tisma' kemm ħwejjeġ qegħdin jixhdu kontra tiegħek? iżda hu anqas għal akkuża waħda ma wieġeb, hekk li l-gvernatur baqa' mistaġeb ħafna. Nhar ta' festa il-gvernatur kien soltu jitlaq wieħed ħabsi lil min iridu huma. Dik il-ħabta kellha wieħed ħabsi magħruf jismu Barabba. Mela kif kienu miġbura, Pilatu qalilhom Lil min triduni nitilqilkom? Lil Barabba jew lil Ġesu li jgħidulu l-Messija? għax hu kien jaf li kienet lejra li ġalithom jagħtu lil Ġesu f'idejh. Issa waqt li kien bil-qiegħda fuq is-siġġu tat-tribunal, martu bagħtet tgħidlu Qis li ma jkollokx taqsam ma' dan ir-raġel ġust, għax illum minħabba fih batejt ħafna fil-ħolm. Iżda l-qassisin il-kbar u x-xjuħ ġelu l-poplu jitolbuh lil Barabba u jeqirdu lil Ġesu. Il-gvernatur mela reġa' staqsihom Lil min triduni nitilqilkom minnhom it-tnejn? wieġbuh il-koll. Lil Barabba. Qalilhom Pilatu U x'nagħmel b'Ġesu li jgħidulu l-Messija? wieġbuh il-koll. Salbu. U staqsihom Imma x'għamel ħażin? huma aktar bdew jgħidu u jgħidu. Salbu. Meta mbagħad Pilatu ra li kollox kien għal xejn, anzi li aktar x'kienet se tenqala xi rewwixta,
Qabad ħasel idejh fl-ilma quddiem il-poplu u qal: Jien minix ħati ta' dan id-demm, dan arawh intom. U l-poplu kollu qabeż u qal: Demmu fuqna u fuq ulidna. Imbagħad telqilhom lil Barabba u lil Ġesù wara li taħ is-swat tawlhom biex isalbuh. Imbagħad is-soldati tal-gvernatur ħadu lil Ġesù fil-pretorju u ġabru qudiemu lil sħabhom kollha, neżżowh u xeħtulu fuq mantar aħmar skur, qegħdulu fuq rasu kuruna minsuġa mix-xewk u qasba f'idu l-leminija, inxteħtu għall-kubtejhom qudiemu u qagħdu jiddieħqu bih u jgħidulu: Islim għalik, Sultan tal-Lut. Besqu fuqu u ħadulu l-qasba minn idu u bdew jagħtuh bija fuq rasu. Imbagħad wara li għaddewh biż-żuffjett, neżżowlu l-mantar u xeddewlu ħwejġu. U ħaduh magħhom biex isalbuh. Huma sejrin sabu raġel minn Ċireni jismu Xmun u ġaluh jerfalu s-salib. Meta waslu f'post jgħidulu Golgota, jiġifieri post il-qurrija, tawh jixrob inbit b'taħlita morra. U daqu imma ma ridx jixorbu. Imbagħad salbuh u qasmu ħwejġu bejniethom billi tellewhom bix-xorti. U nxteħtu bil-qiegħda u qagħdu hemm qassa tiegħu. U qegħdulu fuq rasu l-kawża tal-kundanna tiegħu li kienet tgħid: Dan u Ġesù, is-Sultan tal-Lut. Imbagħad miegħu salbu żewġ ħallelin, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xellug. Dawk li kienu għaddejjin bdew jgħajruh, iċaqilqu rashom u jgħidu: Int li tħodd it-tempju u fi 3 ijiem terġa' tibnieh. Salva lilek innifsek jekk int li bent Alla u inżel minn fuq is-salib. Hekk ukoll il-qassisin il-kbar bdew jiddieħqu bih mal-kittieba u x-xjuħ u jgħidu: Salva oħrajn li l-nifsu ma jistax isalva. Hu s-Sultan ta' Iżrael ħajinżel issa minn fuq is-salib u nemmnu fih. Hu jafda f'Alla ħajħelsu issa jekk iħobbu, għax hu qal jien bin Alla. U bl-istess mod bdew imaqdruh ukoll il-ħallelin li kienu msalbin miegħu. Mis-6 l-qoddim waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 siegħa. U madwar id-9 siegħa Ġesù qajjad bleħen qawwi u qal: Eli, Eli, lema sebaqtani. Jiġifieri, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Xi wħud minn dawk li kienu hemm kif semgħuh qalu: Lil Elija qiegħed isejjaħ dan. U minnu fih wieħed minnhom mar jiġri qabad sponża mimlija bil-ħall u ħalla f'tarf ta' qasba u taħ jixrob, waqt li l-oħrajn qalu: Stenna, ħanaraw jiġi Elija salvah. Imma Ġesù reġa' għajjat għajta kbira u rat ruħu. U wara il-purtiera tas-santwarju ċartet fi 2 minn fuq s'isfel, l-art teżżet, il-blat inqasam u l-oqbra nfetħu u qamu ħafna isma ta' qaddisin li kienu mietu, li ħarġu mill-oqbra u wara l-qawmin tiegħu daħlu fil-belt imqazza u deru lil bosta nies. Iċ-ċenturjun u dawk li kienu miegħu għassa ta' Ġesù kif raw l-art teżżes u jiġri dak kollu imtlew bil-biża' li ma bħalu u qalu: Dan kien tassew bin Alla. Hemmhekk kien hemm ħafna nisa jħarsu mill-bogħod, dawk stess li kienu mxew wara Ġesù biex jaqduh sa minn meta kien għadu fil-Galilea. Fosthom kien hemm Marija ta' Magdala, Marija om Ġakbu u Ġuseppi u om ulied Zebedew. X'ħin sar fil-għaxija ġie raġel għani minn Arimatija jismu Ġuseppi li hu wkoll kien sar dixxiplu ta' Ġesù. Mar għand Pilatu
u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li ngħatalu. Giuseppi ħal ġisem u kefnu fl-iżar nadif. Edu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat, gerbeb ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u telaq. Iżda Marija ta' Magdala u Marija l-oħra baqgħu hemm bil-qiegħda biswit il-qabar. L-għada, jiġifieri meta għadda jum it-tħejjija, il-qassisin il-kbar u l-Fariżej inġabru għand Pilatu u qalulu: Sinjur, aħna ftakarna li dan il-bniedem qarrieq. Meta kien għadu ħaj qal, wara 3 ijiem inqum. Mela ordna li l-qabar ikun imħares tajjeb sat-tielet jum li ma jmorrux jiġu d-dixxipli tiegħu u jisirquh u jgħidu lill-poplu qam mill-imwiet. U hekk il-qerq tal-aħħar ikun agħar minn tal-ewwel. Qalilhom Pilatu: Għandkom l-assa, morru ħarsuh tajjeb kif tafu. U huma marru jissiġillaw il-ġebla biex il-qabar jibqa' mħares sewwa u ħallew ukoll l-assa miegħu. Il-kelma tal-mulej.